Dan Leon, ta' 10 snin taqbdu marda serja. Tlajna l-Ingilterra, għamlu t-testijiet, u għalunna li kellu bżon bone marrow transplant. Leon jaqleb għallar. L-Ingilterra għalunna ġimgħa u nofs biss għandu ħajja t-tifel. ċerti tobbajdu l-ħares, għed niprofaw namlu l-mutana, pero għama ħares, ftit min jorbaqa. Lajtiju li ċkejkel Leon teqqaflu qalbu. Kismajt il-magni wifqin, jina għajt mal-ardu daqqas naf, xamlu l-tifel, xejn. Rajtu bitlu. Laqqas l-iftakara. Dikilu. Rajtu bitlu. Il-mara mal-art. Niprofa nikkombatti. Waqfitlu qalbu 7 minuti, allura hemmhekk tista' tgħid li t-tifel tgħid liftu daqshekk. Tara l-ibnek bitluqa. Daqshekk, tgħidlu isla. Jibsa, vera jibsa. Vera jibsa, għanilek jibsa vera. Leon jaqaf koma u wara 4 ijiem mitluf, ommu Dajen tilmaħ li Leon iċaqla idejh. U n-nersis niftakar li l-mara bdew jgħidu la dik immaġazzjoni tiegħek. Dajen ma kienx qed timmaġina. Leon beda ġej lura. Fkemm ili ngħidlek il-kamra kollha professuri ġej erba'. Ma nafx ġrien. U Leon ifiq. Fiq, tifel fiq u l-lum il-ġurnata tifel normali bħal ħaddieħor. Ma nirringrazzja ħafna il-Pottin u l-Komiċ Esfan. U n-nies Maltin u ġejn għax komu jgħu ma fuq kollox beb. Malna ġejn. Grazzi tal-li għejnt li Leon u set komplitejn tfal oħra bħalu.